F'konferenza tal-aħbarijiet mis-sensiela Budget 2020 inkomplu nikbru flimkien, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne qal li għas-sena li ġejja il-Gvern iddedika aktar minn 2 miljun euro kuljum għall-qasam tas-saħħa, b'nefqa totali li f'sena tlaħħaq is-753 miljun euro, aktar mid-doppju ta' kemm kienu ġew ivvutati flus fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Fost diversi proġetti maħsuba żmien li ġej, il-Ministru Fearne semma kif ftit ġimgħat oħra mistenni jibda x-xogħol ta' skavar għal proġett ta' 175 miljun euro għal binja ta' outpatients ġdida fl-Isptar Mater Dei. Il-proġett li se jinkludu wkoll parkeġġ ta' 2 livelli għal aktar minn 600 karozza mistenni jkun lest sas-sena 2025. Dwar il-kura primarja, d-Deputat Prim Ministru elenka bosta proġetti fosthom iċ-Ċentru Reġjonali Fraħal Ġdid, ħab reġjonali fit-Tramuntana tal-pajjiż u ċentru tas-saħħa fi Rabat Għawdex. Fakkar kif il-Gvern għaddej bi proġett ta' 3 snin li permezz tiegħu kull belt u raħal ikollhom ċentru kliniku mammar biżjed servizzi milli joffru l-bereċ illum. Fejn tidħol is-saħħa mentali għaddej ix-xogħol biex fi żmien li ġej jibda jinbena sptar psikjatriku ġdid bi Sweet Mater Dei, proġett ta' 55 miljun li mis-sena jkun lest fl-2023. Chris Fearne tkellem ukoll dwar ix-xogħlijiet li għaddejjin fuq 2 blokkok fl-Isptar Mater Dei. Hemmhekk nafu li kien hemm problema tas-soqfa, hija blokkata żewġ solari li ilna li battalna u qed issir xogħol ta' tibdil tas-soqfa. Letteralment, dawk iż-żewġ swala jkunu swali kompletament ġodda, soqfa ġodda, proġett ta' 106,000 euro. Mbagħad hemm blokk oħra li hija blokk 10, li hemmhekk qegħdin niżvojtaw il-pazjenti baqa' daħħal ftit pazjenti biex inkunu relokati ġo swali oħrajn jew barra minn Monte Carmeli, u l-pjan tagħna u li del blokka li hija barra mill-binja prinċipali ta' Monte Carmeli eventwalment titwaqqa, titneħħa u minfloka jsir ġnien terapeutiku li jkun jista' jibbenefikaw il-pazjenti tagħna minnu. Il-budget tal-mediċini ġodda tela għal rekord ta' 18 miljun euro u hawnhekk semmew diversi mediċini ġodda li se jiddaħlu fil-formularju tal-Gvern fi żmien li ġej. Chris Fearne semma l-miżuri tal-ħlas tal-bolo għal ġenituri ta' tfal b'mart rari, żieda fil-lista tal-kundizzjonijiet li se jkwalifikaw il-benefiċċju tal-mart u ħlas ta' sick leave għal persuni li jkunu qed jieħdu trattament tal-kanċer. Semma wkoll il-pjan tal-Gvern fejn tidħol teknoloġija ġdida fosthom bis-sistema ta' robotika fl-isptarijiet. Aktar minn hekk il-Gvern se jara li juża l-intelligenza artifiċjali biex jippreveni il-mart. L-ewwel sistema li ħad tidħol is-sena d-dieħla għat-tfal li għandhom id-diabete biex nkunu nistgħu nimmonitorjaw il-livell tal-każ il-livell tas-sukkor tagħhom b'mod kontinwu u jekk ikun hemm problema nindinaw biha kmieni u nofru l-kura kmieni ħafna. Id-Deputat Prim Ministru temm jgħid li dan il-budget huwa pass ieħor fid-direzzjoni fejn dan il-Gvern irid jieħu lis-settur tas-saħħa fil-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.